L-eks Prim Ministru Joseph Muscat ippubblika korrispondenza li bat lit-Times biex iwieġeb għal rapportaġġ zbilanċjat dwar l-esperta Serba Miroslava Milenovic u nuqqas ta' kwalifiċi tagħha minkejja li tqabdet f'inkjesti bħala forensic accountant wara li hija ammettiet li m'għandix degree fl-accounting u inqas warrant biex tipprattika bħala accountant. It-Times irrapportat li l-istess esperta kienet imqabda fl-inkjesta Egrant u kif Muscat ma ddubitax mill-arfin tagħha dakinhar. Minkejja dan l-eks Prim Ministru tenna li fil-każ ta' Egrant u qatt ma kellu l-opportunità li konfronta waqt li reġa' insista li m'għandu l-ebda problema jekk il-każ Egrant jerġa' jinfetaħ kif qed jissuġġerixxu xi wħud. Dan anke tenna Dr. Muscat għax kieku jerġa' jikkonferma l-innoċenza tiegħu u ta' martu f'dik l-akbar gidba fl-istorja biffalsifikar ta' dokumenti u firem minn whistleblower li għadha qed taħrab il-ġustizzja lokali. Dwar l-involviment tal-esperta Serba f'Egrant, Muscat tenna li l-maġistrat ta' dak iż-żmien kien ħaq ir-rapporti tal-esperti bħala kontribut tal-ħidma tiegħu fejn ikkonfronta il-verżjonijiet, staqsa il-mistoqsijiet, għamel il-valutazzjonijiet neċessarji u ħareġ bir-rapport tiegħu.